Fissijat li għaddew kemm Jeffrey Pullicino Orlando kif ukoll Franco Debono iddikjaraw li fuq l-aġenda tal-laqgħa tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista ta' nhar l-erbgħa imkien ma kien hemm imniżżel li kien ser ikun hemm diskussjoni dwar il-mod kif ivvutaw huma u Jesmond Mugliett fil-Parlament fl-aħħar ġimgħat. Il-Partit Nazzjonalista għadu ma ċaħadx din l-akkuża serja. Fil-fatt wara l-laqgħat tal-erbgħa l-Eżekuttiv ħareġ sqarrija fejn ikkundanna lil Pullicino Orlando, lil Mugliett u lil Debono mingħajr ma sema' il-verżjoni tagħhom xi ħaġa li tliet deputati qed jgħidu li tmur kontra kull spirtu ta' demokrazija. F'kummenti fl-aħħar sigħat Jeffrey Pullicino Orlando kompli attakka li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Qal illi fl-istorja politika riċenti l-unika okkażjoni fejn membri parlamentari aġixxew b'mod kundannabbli kien meta deputati nazzjonalisti vvutaw kontra id-divorzju fil-Parlament minkejja li kien għadda r-referendum. Pullicino Orlando akkuża li l-Eżekuttiv Nazzjonalista li tradixxa l-ġustizzja u l-libertà meta ikkundanna lilu u liż-żewġ deputati nazzjonalisti l-oħra mingħajr ma tom l-opportunità li jiddefendu lilhom infushom. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Lawrence Gonzi żamm sieket assolut dwar akkuża serja li saritlu wara dikjarazzjoni li għamel huwa stess fis-seduta parlamentari ta' tnejn li għadda. Ftit wara li tkellem Jeffrey Pullicino Orlando meta kien jaf li l-mozzjoni kontra Richard Kakija Karwana kienet se tgħaddi, Lawrence Gonzi sejjaħ il-mozzjoni tal-Partit Laburista bħala waħda li kienet takkuża lilu bħala Prim Ministru bit-tradiment u biksur tal-liġijiet. Ġala darba l-mozzjoni kisbet l-appoġġ tal-maġġoranza tal-Parlament bl-interpretazzjoni tiegħu stess il-Parlament sab li l-Prim Ministru ħati tat-tradiment u ta' ksur tal-liġijiet tal-pajjiż. Minkejja li aktar kmieni dil-ġimgħa l-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat staqsa kif jista' l-Prim Ministru jaħseb il-pożizzjoni tiegħu hija sostenibbli meta għandu akkuża daqshekk gravi mill-Parlament, Lawrence Gonzi baqa' sieket.